Il-Partit Laburista 1920-2020 huwa l-isem tal-ktieb li permezz ta' dokumenti u ritratti jiddokumenta il-100 sena tal-Partit Laburista minn twelidu. Mill-introduzzjoni tal-edukazzjoni obbligatorja sa' drittijiet ċivili, dan il-ktieb jirrakkonta il-kisbiet tal-istess partit u n-nies li ħadmu sabiex dan il-partit jikber u jiġġedded ma' żmien. Wan jitkellem mal-awtur tal-ktieb il-Professur Raymond Manjon li spjega kif il-ktieb ma setax ikun possibbli mingħajr il-qraba tal-protagonisti tal-Partit Laburista li kellhom bosta ritratti li deru fil-ktieb. Il-Professur Manjon sostna li għalkemm il-ktieb jiddokumenta l-mixja tal-Partit Laburista, l-istejjer tan-nies li kienu u huma parti minnu huma ċentrali fil-ktieb. In-nies huma importanti fil-ħajja fl-istorja. Inti jew ħad tikteb storja ta' avvenimenti mingħajr ma tagħti każ in-nies, jew ħad tikteb l-istorja tan-nies li allura joluk l-avvenimenti huma u aħna żinna t-tieni waħda. Manjon spjega kif fir-riċerka tiegħu instabu wkoll żbalji f'dokumenti storiċi li issa ġew irranġati. Apparti minn hekk huwa sqar li dan il-ktieb ilu jinkiteb għal żmien twil u l-proċess sabiex jitlessa dan il-ktieb kien wieħed intensiv. Monnant il-familjari tagħhom kienet il-ktieb kien avventura fl-istess ħin u kien challenge kbir. U għatenna li l-istorja tal-partit hija waħda importanti għax hija wkoll l-istorja ta' pajjiżna. Huwa importanti li wieħed jitgħallem mill-istorja. Qal li huwa ddedika dan il-ktieb għall-laburisti kollha, b'mod speċjali dawk li inqas jissemmew. Tajjeb li nfakru il-missirijietna u l-ommijietna ta' kemm batew biex bnew l-istrutturi li għandna llum, iż-żgħażagħ tal-lum li qed igawdu minn ċertu frott u ċertu ġid u ċertu ħidma li saret fil-passat. Dan il-ktieb tal-SKS bħalissa jista' jinxtara mill-MFCC ta' Qali waqt il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. Il-volum se jinbieħ €25 mill-ħwienet iżda se jinbieħ bil-prezz speċjali ta' €20 mill-istands tal-SKS fil-Festival tal-Ktieb f'ta' Qali. Nhar is-Sibt filgħodu l-Prof Manjon se jkun fl-istands tal-SKS.